F'ċerimonja speċjali fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta, 6 persuni li taw kontribut kbir lejn is-soċjetà Maltija ingħataw lawri onorari mill-Università ta' Malta. Fosthom kien hemm il-Monsinjur Grech, il-Patri Dijonisju Mintoff u l-Kardinal Grech. Waqt iċ-ċerimonja l-Professur Ray Mangion qal li dawn il-persuni huma xempju tal-altruwiżmu li bemilhom urew kif wieħed jista' jkun ta' eżempju fis-soċjetà. Żied jgħid li l-missjoni tisbuq il-professjoni hekk kif din tal-ewwel ma tikkwantifikax. One News kellem mal-Kardinal Grech li sqar kif l-Università minn dejjem kienet fuq quddiem biex tħeġġeġ lin nies jikbru fil-ħsieb. Inħossni kuntent, imma fl-istess ħin għandi sens ta' umiltà kbira għaliex kien sorpriża meta sibt ruħi fil-lista ta' dawn il-kandidati. Inħoss li dan ir-rikonoxximent tal-lejla tal-Knisja f'pajjiżna. Patri Dijonisju Mintoff qal li dan il-premju ta' opportunità biex iħares lejn l-modi bi gratitudni fejn huwa ltaqgħu wkoll ma' bosta uċuħ familjari. ħafna, għallimt ħafna u għalt ħafna żmien twil. U speċi ħafna minnhom nafhom, studenti u jafuni. Għandi ħafna tifkir sbieħ tal-Università. Dun Grech semma diversi memorji sbieħ mill-esperjenzi tiegħu fl-Università. Naturalment inħossni grat ħafna lejn l-Università illi ftakret fija. Jiena għamilt min snin bħala student u għamilt ħafna snin bħala lecturer fil-Fakultà tat-Teoloġija u bħala membru anki tal-Kunsill tal-Università.